Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refolo żar il-proġett fejn il-ġlud tal-annimali kienu jintremew issa jinħadmu f'Parċmina. Blan huwa li jiġu użati fil-konservazzjoni ta' manuskritti storiċi fl-arkivji ta' reġistri notarili. Dan il-proġett risib kollaborazzjoni bejn il-Biċċerija Pubblika u l-Fondazzjoni għall-Arkivji Notarili. Iż-żewġ entitajiet qed jitħarġu biex jerġgħu qajmu l-produzzjoni tal-Parċmina f'Malta. Ħidma artiġjanali li kienet prattikata f'Malta iżda ntilfet ma' żmien. Id-Direttur Ġenerali tal-Biċċerija Pubblika Stefan Kakija spjega li proġett ikompli jibni fuq ħidma tal-biċċerija biex kun iżjed sostenibbli fl-operat tagħha bli tnaqqas ir-rimi ta' materjal li jista' jkollu użu ieħor. Mezz tiegħu aħna qegħdin innaqsu il-materjal li narmu li huma il-ġlud tal-ħarruf u tal-gidin u nitrasformaw f'Parċmina li mbagħad ħajkunu qegħdin jintużaw mill-arkivi notarili fil-legatura u fir-restawr ta' manuskritti differenti li għandhom bħala arkivi u dan allura se jkun qiegħed jifranka il-riżorsi lill-arkivi notarili illi flok importaw għaspejjeż kbar materjal minn barra ħajkunu qegħdin jużaw il-ġlud tagħna il-Parċmina. Il-President tal-Fondazzjoni għall-Arkivji Notarili Ġewna Bela qalet li wara sitwazzjoni naraw kif din il-kollaborazzjoni sarfet f'opportunità biex waqt li jkunu appoġġjati prattiki sostenibbli fis-settur agrikolu tingħata ħajja ġdida s-sena tradizzjonali. Dwar dan il-proġett ikkummenta l-Ministru Anton Refolo tenna li trasformazzjoni tal-ġlud prodotti sekondarji li sal-lum jintremew hija ħidma li turi l-impenn tagħna bħala gvern kemm ma' sostenibilità kif ukoll preservazzjoni kulturali. Saret tant il-pubbliku ġenerali kellu wkoll opportunità li jsegwi mill-qrib il-mod kif tinħaddem il-Parċmina waqt it-tielet edizzjoni ta' Festa Laħam li saret il-Biċċerija. Festa Laħam li għalija attendew mijiet ta' nies għandha wkoll lan li tiċċelebra kwalità tal-laħam lokali fis-sfond anke ta' festa għall-familja kollha.